tnediet l-inizjattiva Bikeability li stoffri taħriġ bl-aħlas l-500 persuna dwar l-użu tar-rota. Next Bike u Stars Group ħabru li persuni li għandhom 16 sena jew aktar jistgħu japplikaw sabiex jiksbu dan it-taħriġ b'xejn. Apparti minn hekk, Next Bikes tipprovdi ilbis protettiv lil dawk li se jitħarġu. Id-direttur maniġerjali ta' Next Bike spjega lan wara din l-inizjattiva. U jirċievi t-taħriġ b'xej. T-taħriġ huwa ta' bej wieħed u ieħor 10 sigħat fit tliet sessjonijiet differenti u b'xejn għal kulħadd. Meta tlesti l-kors, inti ħadkun tista' tuża r-rota b'mod konfidenti għax dan huwa programm li huwa ċertifikat. U tindista' tibda tuża r-rota wkoll għall-qadi tiegħek, tagħmel xi riżajt, tista' tmur ix-xogħol bħalma ħafna jmorru x-xogħol bir-rota. Preżentament Next Bike għandhom 60 stazzjon f'Malta minn fejn wieħed jista' jikri r-rota. Aħna għandna mal 400 rota f'60 post differenti u qed ħanikbru ktar kemm jmur iż-żmien. U dak li jkun kull meritt jagħmel huwa jiddawnlowdja l-app ta' Next Bike jirreġistra u mbagħad meta jkun irid juża r-rota ġast imur fuq stazzjon jikri r-rota jagħmel li għandu jagħmel u jħallija ġo post ieħor jew l-istess post. Il-Ministru għat-Trasporti Imborġ faħħar din l-inizjattiva li tħajjar li l-pubbliku juża mezz ieħor biex jivvjaġġa minn post għal ieħor. Żied li l-proġetti infrastrutturali li qegħdin jiġu ddiżinjati f'pajjiżna qegħdin jaraw li s-sewwieqa tar-roti ikollhom spazju minn fejn ikunu jistgħu jivvjaġġaw. U anke kif issa l-gvern qiegħed jinvesti mingħajr preċedent ammonti kbar fil-infrastruttura fit-toroq tagħna rridu niżguraw li mhux biss nieħdu ħsieb l-eżiġenzi id-domanda li għandna llum, però anke fil-futur fejn qed naraw li l-użu tar-roti jista' jkompli jiżdied u anke b'inizjattivi bħal dawn li qed jitħabru llum minn kumpaniji privati.